Is-Sinjura Monika hija winner oħra ta' 6 Week Challenge li għadu kemm għamilna riċentament. Qabel xejn, congratulations Monika. Grazie. Mela, Monika hija waħda mill-winners għal-raġuni illi hi jew tilfet ammont ta' weight jew inches li tlabniha, jew inkella fl-opinjoni tiegħi u tal-coaches l-oħra ta' In Your Better Life rajna li fil-before and after tagħha kellha bidla biżżejjed sinifikanti għal dawk is-siġġimat li għadha kemm għamlet tal-imot li nasbuha bħala waħda mill-winners. Tajjeb, ikollok għedina għara. Monik, inti qabel ma applikajt issa. X'waslek biex tajt għandi bżonn nibdel xi ħaġa. X'kienu l-affarijiet li xtaqt tibdel u għalfejn? Mela, bażikament xtaqt inbidel id-dera tiegħi għalfejn. Jiena wara li kelli tifla jisib bqajt tħila. U jiena m'iniex mdorrija b'dik it-tip ta' fiżik u qed le ma jistax ikun nagħmel xi ħaġa. Issa bejn kelli problemi u affarijiet oħra qed immissa il-problemi li solvuhom u issa qed naħseb għalija nnifsi. Issa l-problemi li kienu għalija f'saħħti ġifieri ma stajtx nagħmel eżerċizzju daqshekk faċilment. Imma bis-saħħa ta' persuna li rajt li rnexxiela mhux ħansab ismi. Illi rnexxiela qed welcome try give it a try. U hekk għamilt. Bażikament So on and so forth. Mela, issa, ikollok taqsam daqsxejn l-esperjenza tiegħek inti. Once li deċidiet tibda l-programm, qabel xejn qed tgħidilna wkoll għalfejn għażilt dan il-programm mhux forsi alternattivi oħrajn, forsi xi prodotti jew xi sistemi differenti. Mela u fejn għażilt dal-programm u forsi xogħġbok f'dal-programm il ħassejtu li jgħinek. Mela, bażikament bħala programm diġà kelli idea żgħira ta' x'joffrux ma joffrix, so kont diġà aktar konvinta għal xiex kont jiena tieħla, so ovvjament ħalta liha. U naf jiena bħala persuna kemm kien determinata. So jekk jiena ngħid qed nagħmel xi ħaġa, ma nagħmilha u rrid nasal għalija. Dika jiena ma tantx il-bidu ma kienx faċli. Jiena tibda persuna hija ħobbni wara ħafna ġejjien, ħaxix ma nħobb xejn, ġifra li jaqta' qalbu ma jikolx ħaxix, you can still do it. Illi bdejt majna li possibbli ħassir, pero jħan nipprova. U hekk għamilt. Għamil disciplina bejn nifsi u ddeċidejt illi. Illi morru għalija. Nġi għalija. Għażilt dan il-programm għax it-trainers kollha, nħaraq tal-ħadbarra, it-trainers kollha huma vera dedikati u jħobbu xogħolhom. Mhux ġast qegħdin hawnhekk biex jagħmlu klass tagħhom u jidħlu hemm klass isir familja. Napprezzaw ħafna. Monik, għal dawk in-nies li qed jaraw dan il-video u forsi huma wkoll qed iħossu l-bżonn li jinbidlu. Tajjeb, inti x'parrina tagħtihom u anke forsi nistgħu nies li jgħidu ma' In Your Better Life, nagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, x'ħadd tgħidilhom lil dawn in-nies il-parir tiegħek naħseb jgħid iktar lil dan. Mela, bħala parir li nagħti jekk int persuna li taqta' qalbek tajjeb li l-ewwel ħaġa tipprova. Jekk ma tippruvax ma tafx jekk tistax tasal. So, x'għandek tagħmel, tiġi hawn, tiċċempel, tibbukkja, tiġi għall-classes, titagħmel ħiltek. Prosit. Jekk inti s-soltu jinnaf titrenja sija fil-ġimgħa, prova mel satejn, dawk is-satejn jiġri riżultat. Tajjeb ħafna. Xi tgħidilhom forsi kienu dorri dik is-sija training ma nafx darbtej fil-ġimgħa tlieta fil-ġimgħa, x'differenza ħassejt fil-każ tiegħek inti jekk ħassejtek x'aħjar nofsija sessions u għalfejn? Għalija nofsija session hija taġġel. Għal raġuni waħda. Tifla għadha toddler, ħin m'għandix, qed imur dar nsajjar, meta nsajjar, biex nitfalla x'kismalir-raġel. U ovvjament ipprova tilħaq mal-ħajja, ġifieri jekk taħdem ġenitur, il-ħajja tiegħek ma ġemel maġra nofsija hija biżżejjed. U dik il-nofsija ta' kuljum tiegħek taqta' anke ftit imparazzjoni tweled. Proset tassew, m'għandix iktar nistaqsik għax għall-lajb inti kettilna kollox. Monik, bħala waħda mill-winners tagħna, ħanippreżentalek daqsxejn. Dan iċ-ċekk ta' tok iżommu wkoll jekk jogħġbok għax jiżbilanċjani kbar minni wkoll. Mela, minn ġdid ħanejdlek prosit. Ħanoħodlok daqsxejn jibdek, ħanimxi lura xi fotografer ta' ċanfritni, tajjeb. Apparti minn hekk, Monik, nawguralek illi dawn l-ewwel sitt ġimgħat kienu l-ewwel sitt ġimgħat tal-vjaġġ ta' fejn li nixtieq li tasal. Jiġifieri kif kellimna miljun darba. L-ewwel sitt ġimgħat huma l-aktar importanti fis-sens li they get you going. Però mbagħad dik importanti ħafna għax ikella riżultati ħaġa ġew sejri.
in reverse. Dik importanti. Prosa